Għalina s-settur volontarju u pilastru fundamentali u importanti, qasam li hu kruċjali għall-komunità kollha. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqgħa li kellu mal-Kunsill Malti għas-settur volontarju. Bernard Grech spjega li hu jħares lejn dan il-qasam b'rispett kbir għaliex dan is-settur iservi primarjament biex jippromovi u jiżviluppa l-idea li persuna tagħmel xogħol siewi għax temmen bisħieħ f'dak li qed tagħmel għal ġid tal-komunità ġenerali. Apparti dan is-settur volontarju jappoġġja organizzazzjonijiet żgħar u medji fil-ħidma tagħhom u jipprovdi taħriġ u konsulenza għal volontieri u amministraturi ta' dawn l-organizzazzjonijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ssaħħaq li hu trawhem f'dan il-qasam għax fil-passat għamel xogħol ta' volontarjat ma' diversi għaqdiet, fosthom mal-Community Chest Fund kif ukoll f'diversi banet u gażini. Bernard Grech qal li meta wieħed jagħmel xogħol ta' volontarjat u mhux għal flus, is-sodisfazzjoni kun ikbar għaliex tkun qed taħdem fuq xi ħaġa li verament temmen fiha. Il-President tal-Kunsill Malti għas-settur volontarju Noel Camilleri spjega d-diversi inizjattivi li saru sabiex fiċ-ċirkostanzi preżenti minħabba l-COVID-19 li bla dubju laqtet ukoll lis-settur tal-volontarjat ukoll ikun f'pożizzjoni li jassisti lill-Għaqdiet u lill-individwi li jaħdmu f'dan il-qasam. L-Avukat Camilleri spjega wkoll li bħala kunsill mhux qed ikollhom biżżejjed fondi mill-Gvern biex jippromovu il-kampanji tagħhom. Preżenti għal din il-laqgħa mill-Partit Nazzjonalista kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, id-Deputat Ivan Bartolo, id-Deputat Kevin Kutajjar u l-Kandidat Nazzjonalista Ivan Bartolo.